Il-Ministru għas-Saħħa Ġewett Jenabela jinsab komdu bil-kollega Clint Camilleri li ser jibqa' jokkupa l-karika ta' Ministru fil-Kabinett ta' Robert Abela. Skomdu għall-aħħar il-Ministru għas-Saħħa stqar ma' Net News li hu jinsab komdu bi Clint Camilleri miegħu fil-Kabinett. Dan anke ġie konfermat li Camilleri kien kompliċi fi pjan ta' frodi u ser minn flus il-poplu li twettaq sabiex il-mara ta' Clayton Bartolo ta' kizmin ħabiba tkun tista' tieħu 70,000 euro minn konsulenza li ma' konsulenza qatt ma saret. Dan apparti li ma kellha ebda kwalifiċi biex twettaq dan ix-xogħol fil-Ministeru ta' Camilleri. Ministru, inti komdu bi Clint Camilleri fil-Kabinett? Rigward din il-materja. Diġà tkellimna ma hemm xejn xi nżidu aktar. Komdu iva jew le? Jiena m'għandi xejn xi nżid iktar. Iva jew le, komdu jew? Iva. Għalkemm Bartolo spiċċa reżenja minn Ministru għat-Turiżmu għal xi raġuni Clint Camilleri baqa' hemm bl-approvazzjoni u l-appoġġ sħiħ ta' Robert Abela. Madankollu din id-deċiżjoni li Clint Camilleri jibqa' jagħmel parti mill-Kabinett Laburista ħolqot diverġenzi u qasmiet kbar fih dan il-Labor, qasmiet li qed jaffettwaw it-tmexxija tal-pajjiż bi Prim Ministru aktar moħħu kif ser isalva ġildu milli kif ser imexxi lil pajjiżna.